Int l-lej! Bonġu, tasbux li qed nittanta x-xemx għaddejja ta' kont qed ngħajjat lin-nies Lili, ġilju bil-Malti, ma bl-Ingliż sistem isbaħux vera. Dan it-tip ta' fjur, il-ġilju, sar simbolu f'diversi bnadi ġewwa l-Ewropa, b'mod partikolari ġewwa Franza, meta kienet għadha monarkija taħt ir-re, qabel ma saret ir-Rivoluzzjoni Franċiża fl-1789 li għalqet bil-qtil tuħ ir-ras tar-re Luigi 16, miskin għatawlu rasu giljottina, Imbagħad minn hemm beda l-imperu ta' Napoleon. L-imbagħad tafu x'għamel u m'għamilx, fil-fatt anki ġiew Malta. Żar pajjiżna u anki kiel il-kirxa mal-Maltin. L-għedu mhux vera. Il-Maltin ma tantx kienu jħobbuh. Kemm kien il-kirxa jew lew Malta ma nafx ngħidilkom, saqsu lilu. Insomma, lura għall-ġilju. Il-ġilju kien assoċjat mal-Kattoliċiżmu. Franza dak iż-żmien kienet Kattolika, illum ma nafx kemm għadha. U allura diversi nies dew jieħduh bħala simbolu tal-istemma tal-familja tagħhom. Forsi biex juru kewma qaddisin. Fil-fatt, diversi qaddisin jiġu impitra bil-ġilju f'idejhom biex juru l-purità jew il-kastità tagħhom. Hawn min jassoċjaw ukoll mal-Madonna, peress li il-Madonna għandha bjuda li tamxek. U hemm min jgħid ukoll li dan is-simbolu huwa simbolu ta' Trinità, fejn juri il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu, peress li il-petali ġeneralment tal-ġilju jiġu mpitra bit-tlieta. Kif tafu hawn Malta qabel ma ġew il-Franċiżi kien hawn l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan li fosthom kien hemm ukoll diversi kavallieri Franċiżi. Dawk li mbagħad wittew it-triq sabiex Napoleon jidħol rebbieħ fuq iż-żiemel qsajjar bħalu. Fost dawn kien hemm żewġ grammastri, Alof u Adrien de Wignacourt. Dan tal-aħħar jiġi n-naputi tal-ewwel, avolja ma tantx issemma. U l-isem ta' dan raħal li nisabu fih illum huwa isem li ġej ukoll mill-lingwa Franċiża li bil-Malti jfisser fjur tal-ġilju. Isa, intbaħtu fejn ġejna, ninsabu ġewwa r-raħal ta' Fleur-de-Lis, ħanaraw x'ħajofrilna. Fjur tal-lili! Deċini, sir? Multa? 10,000 euro għal sexual harassment? Ma jena kont id-dajat il-nista dan-naħal, l-lejs, fjurduli, għal-qasirux. Maktar jena ma kemm jibbezzu law. Niprofa nagħmel xi ħaġa l-programm, u għert iġġindi dal-għodu wkoll bil-krema blajtu. 10,000 euro. Ir-raħal ta' Fleur-de-Lis beda jikber u jieħu l-importanza tiegħu fi żminijiet riċenti. Għal ħafna żmien, dan ir-raħal kien biss triq li tgħaqqad iż-żewġ subborgi flimkien, dawk ta' Birkirkara u dak tal-Ħamrun, qabel ma ħareġ ir-raħal qarib ta' Santa Venera. Għal żmien twil, ir-raħal ta' Fleur-de-Lis kien jikkonsisti biss minn diversi irtsijiet u għelieqi. L-aktar wara l-bini tal-akkwedott fis-seklu 17 bil-provvista tal-ilma tkun waħda kostanti. Fit-tieni gwerra dinjija, minħabba l-bombardamenti tal-għadu, mod speċjali minn naħat tal-Port il-Kbir, dew jiġu jqogħdu fl-inħawi diversi familji biex jipproteġu rwieħhom. Dan għaliex Fleur-de-Lis kien villaġġ kenni ħafna u maqtuħ mill-qilla tal-attakki. Tantu hekk li anki is-segretarjat tal-gvern ġie mmexxi għal hawn. L-Istitut Vincenzo Buġejja, mibni fis-sena 1876 u li llum jagħmel parti minn Santa Venera, kien iħaddan il-kwartieri ġenerali tal-Pulizija, l-Uffiċċju tal-Gvernatur Logutenent, l-Avukat Ġenerali, il-Kunsilli, it-Teżor u anki it-Tifi tan-nar. Diversi binjiet oħra fil-viċinanzi bdew jiġu użati bħala ċentri mediċi għall-emerġenza. Illum, ir-raħal żgħir ta' Fleur-de-Lis, għalkemm għandu parroċċja awtonoma, jifforma parti mill-Kunsill ta' Birkirkara.
storiku jagħmel parti minn Birkirkara. Għallaw ħafna kontroversi dwar id-deċiżjoni ta' fux. Għaliex dan ir-raħal villaġġ għajdulu l-tridu huwa ikbar mill-belt tal-Imdina bħala popolazzjoni. Allura kif l-Imdina ikollha l-kunsil tagħha u r-raħal ta' Flerdeli le? Għal domanda ma nafux iwiġbu aħna. Naħslu jdejna bħal Pilatu staqsu lill-awtoritajiet. Fit-tieni gwerra dinjija, meta Malta bdew jibżaw li ħadd ispiċċa minsija taħt il-baħar bl-attakki kontinwi tal-għadu, ir-raħal ta' Flerdeli kien importanti ħafna għad-difiża ta' pajjiżna. Minn barra l-diversi nies bdew jiġu odwaw minn mal-kosta tal-Port il-Kbir, l-Ingliżi ħasbu li jibnu batterija għad-difiża mill-ajru. Għaliex vera li aħna konna rbaħna diversi gwerer fil-passat, fosthom l-assedji fi żmien il-kavallieri, iżda dawk kienu jaraw mill-edewwa ġejjin bixwieni mill-baħar, bl-ajru mod ieħor ħejjos. Fil-fatt l-Ingliżi bnew anti-aircraft battery propju hawnhekk fi Flerdeli b'sistema ta' radar sabiex jaraw l-ajruplani tal-għadu ġejjin ħalli jibbombardjaw il-mitjar ta' taqali u malli jarawhom jaqbdu jisparaw fuqhom għad-doċċ. Jaf magħhom laqtu xi erba' safar ukoll li waqgħu mal-ajruplani. L-Ingliżi li ma tantx kienu jħobbu jitkellmu bil-lingwa Franċiża u anke għax l-isem ta' Flerdeli huwa twil wisq, laqmu din il-batterija bħala Flare Battery. Xieħlew ta' jisemux. Jgħidu wkoll li f'dil batterija kienu jżommu priġunieri xi soldati Ġermaniżi, dawk in-nazisti ta' Hitler li ġewaw bit-tir li jirpulna, ma nini, ma nnexxilhomx. Illum din il-binja tal-batterija m'għadix teżisti għaliex waqgħet sabiex minfloka bħal diversi bini storiku ieħor tinbena binja aktar moderna. Fil-fatt illum minflok il-batterija insibu il-kwartieri ġenerali ta' wieħed mill-banek prinċipali f'pajjiżna. Għalulu bye bye Flare Battery, adios! Le dik bl-Ispanjol mhux bl-Ingliż. L-arma ta' Flerdeli li fi żmien ittieħdet ukoll mill-Boy Scouts kif għadha attwalment sal-lum, waslet ukoll f'dan ir-raħal permezz tal-akwedott tal-ilma li kien bena fi żmien il-Gran-Mastru Alof Dawn Jakur minħabba n-nuqqas ta' provvista tal-ilma fil-Belt Valletta. Bħala tifkira kommemorattiva imbena ark fit-triq tal-modija tal-akwedott u fuq waħlet l-arma ta' kunjom l-istess Gran-Mastru li mija xejn li f'dik ta' Flerdeli. Bekk dan ir-raħal sar magħruf b'tali isem. L-ark spiċċa ntuża bħala roundabout fit-triq prinċipali li tagħti għal Ħamrun u kellu diversi inċidenti fi żmienu bl-aħħar wieħed ikun fi żmien il-gwerra meta krejn kbir tas-servizz Ingliżi baqa' għaddej minn fuqu u tajjar parti minnu. Sabiex aktar tard kellu jitneħħal kollox. Dam 71 sena sħaħ sabiex dal-ark jerġa' jinbena hekk kif kien iddiżinjat oriġinarjament bit-titlu moti wara ħafna disgwid bejn il-Kunsil ta' Birkirkara u l-Kunsil ta' Santa Venera, tant li waslet biex tiddeċidi l-qorti, bħala l-ark ta' Win Jakur magħruf ukoll bħala l-bib ta' Flerdeli. Il-popolazzjoni ta' Flerdeli insibuha dejjem maduda mal-irħula biswit tagħha. Fosthom ma' Birkirkara, Ħal Ormi u anki Santa Venera. L-ewwel popolazzjoni fi Flerdeli tidher fl-1975 meta hija saret parroċċa. Bin-numru jkun ta' madwar 1000 persuna. Sal-1986 dan l-ammont kien diġà rdoppja ruħu. Skont l-aħħar statistiki li għandna, insibu li l-poplu Furdulizjan għadu jħaddam madwar 3500 persuna. Il-motto tar-raħal huwa Ut Floreat, li bil-Malti jfisser Jalla tikber.
N-nies tar-raħal sa minn żminijiet antiki ferm kienu jirreferu għall-isem ta' dan ir-raħal bħala Fordulis fil-qasir. U jiena sa nagħmel bħalhom hekk ma jimpurtax. Komunità li kienet u għadha importanti ħafna f'dan ir-raħal ta' Fordulis hija bla dubju il-komunità Karmelitana, jiġifieri l-Ordni tal-Madonna tal-Karnu. Kienu ilhom li tefgħu għajnejhom fuq dawn l-inħawi, L-ewwel ġew Santa Venera fl-1913. Imbagħad, wara li għaddiet il-gwerra buċċ il-ġid, raw kif jagħmlu sabiex il-komunità ta' Fordulis ikollha l-ewwel knisja tagħha. Naturalment dedikata lil Madonna Protettriċi tal-Ordni tagħhom, il-Madonna tal-Karnu. Issa fuq din nitkellmu aktar tard. Flimkien mal-Knisja bdew ukoll kunvent żgħir għall-Patrik tal-Ordni tagħhom sabiex ma jkollhomx bot miċċella sabiex imorru jeżerċitaw ir-riti tal-quddies fil-Knisja. Kien bixxiera li kif għadna peress li wara l-gwerra il-komunità bdiet tikber b'diversi residenti jiġu minn diversi nħawi tal-Port il-Kbir, li din il-komunità il-ġdida li kienet qed toktor ikollha il-Knisja tagħha. U ħadmu kemm felħu, sabiex ma jkollhomx għalfejn ta' kuljum imorru sal-Knisja ta' Santa Venera ħal-Qormi jew Birgirkara jeħdu mix-xjanobis. Ta' min jgħid, nista' dak iż-żmien il-Knisja parrokjali ta' Santa Venera fejn qiegħda llum kienet għadha ma bdietx tinbena. Fl-1949 il-ġeneral tal-Ordni Patrick Killian Lynch firet il-komunità ta' Fjurdulis minn dik ta' Santa Venera biex imbagħad fi frar tal-1991 xi partijiet mill-irħula bis-Swit tal-Qormi u anke ta' Birkirkara ingħataw taħt il-ġurisdizzjoni tal-parroċċa l-ġdida ta' Fordulis. Il-kappellan tal-parroċċa ta' Santa Venera nnifsu, Patri Alfons Zammit, beda jfittex art fejn fuqha setgħu jibnu knisja għall-komunità ta' Fleur de Lis. Fit-triq tar-raħal kien hemm biċċa art li fuqha kienu se jibnew żewġ mezzanini. Il-pedament tagħhom kien diġà tlesta, iżda minħabba l-gwerra x-xogħol waqaf għal kollox. Għalkemm il-finanzi minħabba l-gwerra kienu limitati ħafna, xorta waħda inġabru l-fondi min nies tal-inħawi sabiex tkun tista' tinbena dil-knisja. Għal dan ix-xogħol tqabbad Istur Ġuse D'Amato biex jiddiżinja l-pjanti. Fil-waqt li l-bini ġie fdat f'idejn Giuseppe Alzon u ibnu Toninu. L-ewwel ġebla tal-Knisja tqiegħdet mill-provinċjal Pietru Di Mecc fl-14 ta' Jannar tal-1945. Bil-bini jieħu biss sentejn sabiex jitlesta minħabba li kien hemm diġà partijiet tal-ġnub u tal-bażi lesti. L-istess provinċjal birek l-Knisja l-ġdida iddedikata lil Madonna tal-Karnu fil-31 ta' Diċembru tal-1946. Bil-ftuħ uffiċjali jsir l-għada fl-ewwel ġurnata tas-sena tal-1947. Bis-sagrament jiġi meħud proċessjonalment mill-parroċċa ta' Santa Venera għall-Knisja l-ġdida. Fil-25 ta' Jannar tal-1975, il-Knisja ta' Fleur de Lis ġiet mogħtija it-titlu ta' parroċċa. Bil-limiti jiġu meħuda mill-irħula bis-Swit. Il-kwadru titolari li juri lill-Madonna tal-Karnu tagħti l-labtu lil San Xmun Stock ġie mpitter mill-pittur Anthony Caruana. Filwaqt l-istatwa titolari ġiet miġjuba fl-1948 minn Ruma fl-Italja. San Xmun Stock, għal min ma jafx, ma kienx għaddis li qodi bek id-dad ta' t-ġiċċew tal-laħam xaqla lira, iżda kien ġeneral tal-Ordni Karmelitana fl-Ingilterra. Bekk insibuh impitter fil-kwadru titolari fl-imkien mal-Madonna tal-Karnu. U marbuta ma l-istess Madonna insibu tradizzjoni drawwa magħrufa bħala l-erba tal-udjenza. Mhix l-istess udjenza li taraw fil-programmi ta' diskussjoni fuq it-televiżjoni. Iżda kull nhar erba' wara lejt il-kbir għal 7 ġimgħat sħaħ jiġu ċċelebrati 7 mumenti ta' ferħ tal-Madonna.
Din id-drawwa bdiet fil-bidu tas-seklu 12 fl-Ingilterra, aktarx mill-qaddis Thomas Brecht. Hemm diversi nies li jgħidu li huma differenti daw is-seba' mumenti ta' ferħ, iżda jiena ħan ikkwotalkom dak li kiteb il-patri Karmelitan Andrea Mastelloni. Huwa jgħid li dawn l-mumenti ta' ferħ, is-seba' huma dawn li ġejjin, iktbuhom. It-tħabbira tal-Anġlu Gabriel lill-Madonna li ħassir Om Ġesu, iż-żjara tagħha lil Santa Elisabetta, it-twelid ta' Ġesu fl-art ta' Betlem għal-Kesħa għal-Pilbejjem. Wara 3 ijiem sabu lil Ġesu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Imbagħad insibu t-tiċ ta' Kana fejn bis-saħħa ta' Ġesu l-arajjes kellhom ftit inbit għaliex kull ma kien fadlilhom ilma biex iservu, ma nafx hekk kienx tal-vit jew tal-platti. Imbagħad insibu il-qawmien ta' Ġesu mill-mewt u fl-aħħar itluh is-sema tal-Madonna bir-ruħ u l-ġisem. Din id-drawwa tal-erba' tal-udjenza għadha tiġi ċċelebrata sal-lum il-ġurnata f'diversi inħaw madwar Malta, mhux biss fil-knejjes Karmelitani, għaliex il-Maltin kienu devoti ħafna tal-Madonna, għadhom xi ftit jewwies, iżda qabel aktar millum fil-fatt anke l-ismijiet tan-nies ħafna minnhom kienu jingħataw lill-Madonna jew bl-isem ta' Marija jew inkella xi titlu tagħha. Illum il-ġurnata l-ismijiet inbidlu ftit għaliex ġielu ssib ismijiet li laqqas biss tkun taf tgħidhom, laqqas il-ġenituri tagħhom ma jkunu jafu jgħiduhom. Isimgħu, tieħdu xejn bi kbir jekk 4 tiem oħra issibu xi isem ta' COVID, Corona jew vaccine. Għall-inqas dawn nafu ngħiduhom. Komunità oħra li kellha u għata għandha ċertu importanza fir-raħal ta' Fleur-de-Lis hija dik Agostinjana. Faċċata tal-Knisja tal-Patrit Karmelitani jinsab kunvent tas-Sorijiet Agostinjani. Flimkien ma' kunvent ieħor ftit il-bogħod bi skola immexxija minnhom, dik ta' Santa Monika. Wara li kienu ilhom joqogħdu għal snin twal ġewwa triq Mannarino f'Birkirkara, is-Sorijiet Agostinjani tħajru jibnu kunvent għalihom, kif ukoll skola sabiex jilħqu l-għanewlin tagħhom, dak li joffru it-tagħlim meħtieġ lit-tfal. Is-Sur Giuseppe D'Amato fassal il-pjanta ta' dan il-proġett kbir, wara l-ġiet akkwistata l-art magħrufa bħala tal-fnik mingħand it-tabib Grek. L-ewwel ġebla ta' dan il-proġett tqiegħdet fit-8 ta' Mejju tal-1960 mill-Arċisqof Michiel Gonzi. Ma' żmien kisbu wkoll art biswit sabiex jibnu grounds għall-istess skola. L-iskola attwali ġiet imbierka f'Settembru tal-1962 minn Patri Ange Pizzuto, għalkemm il-bini tal-kunvent kien għadu ma tlestix. Is-Sorijiet dew jużaw il-parti t'isfel għat-tagħlim tat-tfal li dik il-ħabta kienu bis-subien. Imbagħad mal-proġett kollu tlesta, is-subien ġew trasferiti fil-kulleġġ tal-Mosta. Filwaqt il-bniet bdew jattendu fl-iskola ġdida ta' Fleur-de-Lis. Il-kulleġġ dan ir-raħal żgħir kompla jikber, tant li ġiet mibnija kappella fi ħdanu u ġiet konsagrata f'Mejju tal-1970 mill-istess Arċisqof Gonzi. Illum il-ġurnata din l-iskola għadha attiva u tilqa' fi ħdana madwar 745 student mill-livell primarju sa dak sekondarju. Faċċata ta' dan il-bini tal-iskola insibu monument ta' mara li hija idolu ta' ħafna minn dawn is-Sorijiet. L-LMI xi pop star, xi attriċi ta' Hollywood jew inkella xi plejer tal-futbol. Għax illum il-futbol tan-nisa tieb mhux ħażin, ngħiduha kif inhi. Iżda din miħadd ħlief il-fundatriċi tal-Ordni Agostinjana li hija Suor Marija Teresa Spinelli. Din il-mara qaddisa Taljana
Ma felħiċ tara aktar tfal u żgħażagħ jiġġerrew fit-toroq mingħajr l-ebda talent ta' xejn. Daqt ngħidu fil-bidu tas-seklu 19, meta l-iskola ma kienitx għal kulħadd, anzi kienet lussu ta' min jista' jħallas. Stinkat fuq l-istinkat. U fl-aħħar, fl-1821, irnexxiela tiftaħ l-ewwel skola pubblika għal bniet ġewwa Frosinone fl-Italja. Mbagħad il-frott tagħha beda jidher ġmielu ma' diversi nies. Tant li beda jkollha ħafna followers. Biex niftehmu kienet isa influencer, ħanajduha bil-lingwaġġ tal-lum. Tantu hekk li fl-1827 waqfet l-ewwel komunità reliġjuża tagħha b'lisem moti jkun Sorijiet Agostinjani Servi ta' Ġesu u ta' Marija. Minn dan raħal xkejken ta' Frosinone, il-qima u d-devozzjoni ta' dil-komunità beda jixteret madwar l-Italja kollha u anki wasal pajjiżna fl-1894. Diversi nħawi f'Malta fosthom anki fir-raħal ta' Fordolis. Allura kien bixxiera li jitwaqqaf monument għad-onur tagħha, monument magħmul mill-bronz mill-artist Tony Ellul. U jiena ħansellem il-memorja ta' dil-mara qaddisa u nsellem lilkom ukoll għax saralla l-ħin biex nwaqfu l-programm. Iżda qabel ma ninsewx l-istessu tal-okkażjoni, Mir-raħal ta' Fleur de Lis għal-raħal li jmiss, itħaq sister.